Il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni għamlu dikjarazzjonijiet kontrastanti dwar it-tkabbir tal-Port Ħieles u l-Front Ħarsien ODZ għamilha ċara li jaqbel mad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru. L-istqarrija li għamlu l-Prim Ministru dwar espansjoni fuq ODZ tal-Freeport, jiġifieri li l-Prim Ministru qal li m'għandux ikun hemm espansjoni fuq art ODZ, aħna naqblu perfettament mal-Prim Ministru. Id-deċiżjoni tal-Gvern kif ikkomunikata mill-Prim Ministru li l-Port Ħieles ma jistendix għan-naħa tar-residenti ta' Birsebbuġa. Għal Simon Busuttil din kienet xokk. Il-Prim Ministru bħal sajjetta fil-bnazzi qal li hu ma jaqbilx illi l-Freeport ikompli jikber. Din kienet xokk għalina kollha. Iżda Front Ħarsien ODZ jaħsbuha differenti. Michael Brigulio fissem il-Front għalli jaqbel mal-ħsieb ta' ħab loġistiku li propona l-Prim Ministru, post bħal-far fejn hemm tkun tista' ssir ħażna ta' merkanzija. Naqblu mal-kunċett li l-ħażna ta' materjal għandu jkun fuq siti oħrajn li mhumiex ODZ. U lek aħna din nipproponu li jkunu fuq siti li jsejħu brownfield, jiġifieri siti abbandonati, siti żdingati, siti li jistgħu jintużaw propju għal dak ta' affarijiet. Fil-fatt Front Ħarsien ODZ jilqab sodisfazzjon kbir il-proposta tal-Gvern. Min barra l-fatt li kull estensjoni għandha ssir f'żoni diġà markati għal żvilupp, huwa ċar ukoll li l-operat tal-Port Ħieles għandu impatt fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies tal-komunità ta' Birsebbuġa, kompla jgħid il-Front ODZ. L-appell ta' Front Ħarsien ODZ jingħaqad ma' dak ta' Friends of the Earth li qisu d-diskors tal-Prim Ministru bħala żvilupp wieħed importanti u fl-interess ta' Birsebbuġa.